L-irkan tal-ħamim ta' tliela li sar matul il-ġurnata ta' tlieta mill-Malta Racing Pigeon Federation mistenni wassal għal ġabra rekord bris Puttino Kers. Dan l-irkan illum il-ġurnata sar avveniment fiss fil-kalendarju tad-dilettanti tal-ħamim ta' tliela u sena wara l-oħra din l-attività qed issir dejjem aktar popolari. Fl-2016 inġabret is-somma ta' 11,000 euro li telet għal kważi 15,000 fl-2017. Għal din is-sena kien hemm 340 ħamiema għall-irkant f'attività li issa qed tattira wkoll xerrejja minn barra minn pajjiżna. Ta' kull sena d-delizzju ta' tlielaq tal-ħamiem qed isir dejjem aktar popolari tant il-Federazzjoni llum il-ġurnata toċċejn anqas minn 900 membru Malti. Il-Federazzjoni hija wkoll rikonoxxuta internazzjonalment. Delizzju li aktar minn qatt qabel qed isir b'mod professjonali tant li kull dilettant mhux biss jonfoq spiża maġġuri biex jissalvagwardja s-saħħa tal-ħamiem imma wkoll hemm bżonn iċċekkjar regolari minn veterinarji professjonali biex ikun żgurat li dawn qed jitħarsu bl-aħjar mod possibbli u li huma f'saħħithom.